F'pajjiżna bħalissa għaddejja diskussjoni sħiħa dwar permess li ħarġet il-MEPA biex persuna mill-Mosta trabbi tigra tal-Bengal. Bosta jisqu li tigri u annimali oħra bħal il-juni huma perikolużi żejjed, iżda filmati li gawdu popolarità kbira fuq l-internet jafu ibidlulek l-opinjoni. L-iktar storja popolari tibqa' dik tal-iljun bl-isem ta' Christian li kien inxtaraf minn żewġ tiħbieb. Dawn iż-żewġ tiħbieb rabbew lil dan l-iljun bl-aħjar mod possibbli, iżda meta l-iljun kiber saret impossibbli għalihom li jibqgħu rabbuh. Kontra qalbhom kien deċiż li l-iljun jintroduċuh mill-ġdid fl-ambjent naturali tiegħu fl-Afrika. Minn Londra dan l-iljun spiċċa l-Kenja fejn wara ftit ta' żmien integra sew mal-ispeċi tiegħu. Sena wara is-sidien tiegħu kontra kull parir iddeċidew li jmorru jżuru lill-iljun bi posta persuni jgħidulhom biex ma jeħdux dan is-sogru għax l-iljun kien salvaġġ. Sorpriża kbira l-iljun arafhom u xena li kienet iddokumentata permezz tal-filmati għadha sallum il-ġurnata waħda mill-aktar popolari fuq l-internet. Storja oħra seħħet fil-Kolumbja. Il-jun ieħor bl-isem ta' Jupiter li kien salvat milli jispiċċa f'xi ċirku madwar id-dinja baqa' jaraħ il-persuna li salvatu minn dan id-destin kiefer minkejja li kienu għaddew is-snin. Jupiter ingħata din is-sorpriża fl-10 snin tiegħu.